Xi ħaġa komuni li ħobbu nagħmlu aħna l-Maltin hija id-gemgim jew id-gergir. U da sabu bl-iktar mod ċar illi ma jagħmel xejn ħlief illi jgħajjik u jġibek aktar negattiva u ma jsolvilek xejn. Jiġifieri inti għandek tliet fatturi illi mhux se jgħinuk bl-ebda mod. Allura, immaġinaw aħna nġibu każ pereżempju illi inti qed gemgem illi tilalek dan il-video pereżempju fuq Facebook. U flok ma tgħid mela pereżempju ħana laqlu x'dejjaqni b'dan żejda jparla grasso, toqgħod kelgora noqra da pereżempju x'leħja orange għandu jew dak feqja tew kemm għandu dawl wara. Dak it-gemgim kieku inti forsi ddawru jien naf suġġeriment jew forsi inti ddawru tajt f'emozzjoni oħra tgħid isma' ħaniftaħ għajnejja u widnejja forsi qed jgħid bis-sens. Ara kemm jista' aktar joħroġ ġid. Naturalment jiena qed nuża eżempju bija nnifsi biex nitqu daħqa wkoll. Imma meta aħna nkellmu fuq kollox, tkun xi tkun il-ħaġa u ma mmorrux għas-soluzzjoni, ma aħna ħansolvu xejn. Mela pereżempju ejja ngħidu inti qed gemgem illi t-teacher ta' tfal tiegħek pereżempju mhux qed tgħinhom kemm tixtieq. Tista' toqgħod gemgem ma' raġel tiegħek u ma tagħmel xejn, jew gemgem mal-parents l-oħra, jew tgħid tisma' ħadkellem naqa' mat-teacher, forsi tista' tagħmel xi ħaġa, jew inkella pereżempju ħadkellem mal-headmistress forsi tieni xi parir differenti. Lew ħanappellalek, dak it-gemgim teliminaħ minn ħajtek u tbidlu f'constructive criticism jgħidulu, illi inti tmur u tipprova ħadkellem mal-headmistress forsi mat-teacher, forsi tista' tagħmel xi ħaġa, jew inkella pereżempju ħadkellem mal-headmistress forsi tieni xi parir differenti. Lew ħanappellalek, dak it-gemgim teliminaħ minn ħajtek u tbidlu f'constructive criticism jgħidulu, illi inti tmur u tipprova tagħmel mill-aħjar tiegħek titkellem biex l-affarijiet jiġu aħjar mhux biss għalik imma dak ta' madwarek ukoll. Niltaqgħu.